Tassew każ li bidlu sufhom iżda mhux għemilhom. Hekk saħaq Robert Aquilina, l-President tal-Għaqda Repubblika, waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem l-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Huwa kompla jgħid li minkejja li fil-kariga ta' Avukat Ġenerali maċċem Peter Grek iżda hemm Victoria Buttigieg u minkejja li fil-kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija maċċem Lawrence Kutajjar iżda hemm Angelo Gafa, dawn l-istituzzjonijiet ma bidlu xejn fil-mod kif iġibu ruhom. L-aħħar każ li sirna nafu bih huwa dak tal-Bank Pilatus. Wara inkjesta li swit lil poplu Malti wawċi 7 miljun euro u nofs, l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija għadhom resqu biss persuna waħda il-qorti. Madankollu l-ex-chairman tal-bank Ali Sadir għadhom ma resquhx. Huwa saħaq li fir-rapport tal-inkjesta ħareġ fid-der li l-maġistrat kiteb li 8 membri tal-bord tal-Bank Pilatus għandhom jitresqu l-qorti bl-inkjesta issa ilha li waslet għand l-Avukat Ġenerali sena sħiħa u minn dawn għadu ma tressaqat. Aquilina sostna li l-maġistrat saħansitra firma mandat tar-arrest internazzjonali fil-konfront ta' Ali Sadir, madankollu ħadd għadu ma jafx sar minnu dan il-mandat. Huwa saħaq li sfortunatament għal-pajjiżna dan mhux l-uniku każ li fih l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija qed jonqsu milli jagħmlu xogħolhom.